Konferma oħra li kaġun tal-isplużjoni fil-popolazzjoni, id-Dipartiment tal-Emerġenza għandu problema enormi ta' spazju. Diversi persuni qed jagħmlu sija twal ta' stennija sabiex jieħdu l-kura meħtieġa. Preżentament id-Dipartiment tal-Emerġenza għandu biss 35 cubicle li jistgħu jilqgħu il-pazjenti. Dan huwa numru baxx ikkumparat mal-ammont ta' persuni li jmorru l-emerġenza kuljum. F'kummenti lil ġurnalisti il-Ministru Ġotjena Bela stqar li n-numru idejali ta' cubicles fl-emerġenza irid ikun bejn 70 u 90 bil-għan li kulħadd jinqeda aktar malajr u allura dan ifisser li l-ammont ta' cubicles l-emerġenza iridu jirdupjaw. Konferma li kif inhi l-emerġenza mhux qed tlaħħaq. Dak il-magic number qiegħed bejn 70 u 90 il-cubicle. U aħna ħanaħdmu lejn dak in-numru. Bħalissa kemm għandna cubicles? Bħalissa qed naħdmu b'35, ġifieri dak in-numru beħsibna nirdupjaw. Ġotjen qal ukoll li diġà kien ħareġ tender is-sena li għaddiet sabiex tinbena din l-estensjoni fl-emerġenza. Tender li għal xi raġuni mhux magħrufa kien waqa'. Iżda l-Ministru responsabbli mis-saħħa indika li se jkun qed joħroġ tender ġdid sabiex ikun hemm l-ammont idejali ta' cubicles bejn 70 u 90. Issa għandna l-opportunità li nerġgħu noħorġu tali tender jew expression of interest li ħajkun jiġi tweakjat biex jirrifletti n-numri li għadni kif semmejtle. Intant matul l-aħħar xhur ġew żvelati diversi filmati li jurew is-sitwazzjoni mill-aktar miżera fl-emerġenza tal-Star Mater Dei fejn saħansitra kien hemm nies fuq stretchers fil-kuruturi.